Il-Ministeru responsabbli mid-drittijiet tal-annimali laqqa flimkien entitajiet differenti biex janalizzaw il-progress li sar fl-ewwel sena mit-tnedija ta' riforma fid-Direttorat tal-Ħarsin tal-Annimali. Is-Segretarju Parlamentari Alisha Buġeja Said tkellmet bir-riżultati f'idea ta' stħarriġ li wera li kibret il-fiduċja tal-pubbliku fis-servizzi li jingħataw mid-Direttorat. Semmit bħala kejl għal dan il-fatt li minn 5,000 telefonata fl-2022 din is-sena d-direttorat diġà rċieva l fuq minn 15,000 telefonata. Kompletajt li f'sena rdupjaw l-impjegati tad-direttorat, sar investiment fit-taħriġ tagħhom u żdiedu żewġ ambulanzi ġodda tal-annimali. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Said qalet li l-impenn lejn id-dinjità tal-annimali mhux jintwera biss f'ħajjithom iżda anke wara mewthom. F'dan il-kuntest semmit li se titwettaq il-weda li f'Malta jkun hawn Pet Memorial. Kemm hu sabiħ li dak li jkun jitlef fil-annimal tiegħu jkollu post f'Malta fejn jista' jmuru ifakkar il-memorja ta' l-annimali li jkun ħalliħu. Għal daqstant iva nista' ngħid li fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin niftħu l-ewwel darba Pet Memorial ġewwa pajjiżna. Il-Ministru għall-Agrikoltura sajtu drittijiet tal-annimali Anton Refalo qal li din il-ħidma jikkumplementata wkoll mit-tisħiħ tal-odda legali. Argumenta li d-drittijiet tal-annimali f'Malta tant evolvow li dalwaqt se jiġi stabbilit reġistru pubbliku bl-ismijiet ta' min jinstab ħati li ħaqar annimali. Qal li l-Maġistrat se jkun jista' jinforma lid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali f'każ li jkun hemm ħtija ta' xi imputat. Żied jgħid li l-Maġistrat se jkun obbligat ukoll jinnotifika lill-Kummissarju għall-Benessere tal-Annimali b'min ikun instab ħati ta' moħrija tal-annimali. Riforma sħiħa fid-Direttorat tal-Ħarsin tal-Annimali imaħsuba li tkun twettqet sa sentejn oħra u jibbażata fuq 7 pilastri li fost l-oħrajn jinkludu investiment f'sistema ċentrali ta' informazzjoni, investiment fl-infrastruttura, iktar riżorsi lil ħaddiema u t-tisħiħ fl-infurzar tal-liġijiet li jħarsu drittijiet tal-annimali u iktar komunikazzjoni mal-pubbliku.